F'mument li jsaħħaħ l-impenn nazzjonali lejn il-benesseri tat-tfal u l-familji Maltin, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jiffinanzja 25 miljun euro għall-iżvilupp ta' ċentru ġdid ta' kura holistika għat-tfal u l-familji fil-Mosta li ma' ċentru se jkun amministrat mill-Fondazzjoni Puttinu. Dan iċ-ċentru mhux biss se jkun spazju ta' kura medika iżda ambjent ta' appoġġ. Fil-fatt l-investiment li sar mhux biss se jkopri l-ispejjeż marbutin mal-bini, imma wkoll l-operat tiegħu għall-ewwel 5 snin biex ikun assigurat li s-servizzi jibdew jingħataw mingħajr dewmien. Il-finanzjament ta' dan il-proġett se jkun ġej minn donazzjonijiet filantropiċi sostanzjali permezz tal-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjal l-NDSF. Iċ-ċentru se joffri servizzi multidixxiplinarji li jinkludi psikoloġija, terapija u appoġġ edukattiv. Bekk it-tfal ikunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom anke waqt li jkunu qed jirċievu l-kura. Se jkun ukoll spazju fejn il-familji jsibu spalla soda fi żminijiet ta' tbatija fosthom f'mumenti ta' telefoniket. Il-Prim Ministru saħaq li dan il-proġett jirrifletti t-tip ta' Malta li rridu. Pajjiż fil-mument tal-bżonn il-familji jsibu gvern li għandu r-riżorsi u r-rieda biex jisostnihom. Dr. Abela saħaq li bħala gvern nemmnu fil-politika li tagħmel differenza reali fil-ħajja tan-nies. Poplu illi qatt ma jħalli lil ħadd waħdu. Dak il-valur tant importanti tal-empatija. Illi inħossu għal ħaddieħor u d-diffikultajiet ta' ħaddieħor nagħmluhom daqs li kieku kienu tagħna u nagħtu s-sapport sħiħ l-appoġġ sħiħ biex intaffu ftit minn dak il-pis tant qawwi. Hawn spjega li b'dan l-investiment il-Gvern qed jiddikjara anke wara qbil unanimu fil-Parlament dwar emendi legali li dawk li se jagħtu donazzjonijiet filantropiċi sostanzjali lil Puttinu Cares għal dan il-proġett se jkunu kkunsidrati għal ċittadinanza bbażi tal-mertu dejjem jekk jgħaddu stadji oħrajn bħal dik ta' due diligence. Dr. Abela saħaq li dan il-finanzjament ġej wara li l-Gvern kien diġà alloka art pubblika lil Puttinu Cares biex issa jinbena dan iċ-ċentru speċjalizzat. Il-Prim Ministru refera l-esperjenzi li kellu ma' Puttinu Cares fosthom meta żar familji fir-Renju Unit u fisser lil din l-għaqda nazzjonali bħala familja li toffri spalla lil dawk li jkunu għaddejjin minn momenti diffiċli. U ringrazzja lil Puttinu Cares għal ħidma sewja anke permezz ta' għadd ta' volontira f'Malta fejn is-solidarjetà hi mill-iżjed b'saħħitha. Qal li ma' Puttinu Cares u l-familji l-Gvern se jkun magħhom f'appoġġ f'Malta Magħquda. Fiċ-ċentru tal-onkoloġija Senent Nimamu l-Ministru Byron Camilleri spjega li dan il-proġett ta' Puttinu se jolli għal livell ieħor l-appoġġ lil dawk li jkunu għaddew mill-kura tal-kanċer. Il-Ministru spjega li għalhekk dan il-proġett qed jitqies bħala ta' importanza nazzjonali u jistħoqlu kull appoġġ biex jibda jaħdem kemm jista' jkun malajr u bl-aqwa mod. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem ta' familji li jirċievu l-għajnuna mingħand Puttinu Cares fosthom tfal, il-President ta' Puttinu Cares Angel Kuxkieri qalet li dan il-proġett se jkun qed iservi biex fit-tbatijiet jilqgħu jkunu hemm mal-ewwel mal-familji.